Diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni ħabret li fl-aħħar sentejn investit ma' 17 miljun euro biex jinxtraw aktar minn 160 biċċa makkinarju ġdid għat-tindif u l-manutenzjoni fit-toroq madwar Malta u Għawdex. Dan l-investiment li jinkludi magni tal-ħasil tat-toroq u vetturi speċjalizzati kollha bl-enerġija elettrika għandu lan li jtejjeb is-servizzi tal-indafa fil-lokalitajiet kollha b'mod aktar sostenibbli u inqas tniġġis fl-arja. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni, Ramon de Guara, fisser dan il-pass bħala wieħed importanti biex Malta timxi l-qudiem lejn futur aktar nadif u ekoloġiku filwaqt li tkompli tinvesti f'teknoloġija moderna għal ġid tal-komunità kollha. B'dan li qegħdin nintroduċu llum il-flotta totali ta' din id-diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni li tammonta madwar 250. 150 minnhom jaħdmu kollha bl-elettriku. Sissa huwa kkalkulat li frankajna madwar 1.3 miljun kilo ta' emissjonijiet. B'dan kollu li għandna, once li issa jkun kollu fl-operat, qegħdin nikkalkulaw li f'sena din id-diviżjoni tkun qed tifranka madwar 10 miljun kilo ta' emissjonijiet fl-ajru. Fost il-vetturi ġodda, sweepers, krieret tal-kenniesa li jiġbru l-iskart u high pressure street washers u vettura innovattiva sirja l-Gżejjer Maltin. Robots li dawn bħalma jaħdem robot li jnaddaf id-dar, robots industrijali li għandna aħna wkoll natfu l-pjazza u l-promenades. Issa qegħdin nintroduċu wkoll ir-robot li jnaddaf il-wiċċ tal-baħar. Ġidan kliem sempliċi nipplottjawlu il-bajja li jkun irid inaddaf fiha, nistartjawh minn filgħodu u jmur inaddaf dak kollu li jsib fil-wiċċ tal-baħar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika, Glenn Bedingfield, qal li din il-viżjoni ġdida hija l-punt ta' tluq. Qal li llum huwa l-ewwel pass għal kwalità ta' ħajja aħjar sabiex iwassal għall-ambjent aħjar madwar Malta u Għawdex. Żied li fil-waqt li dawn il-vetturi qegħdin jgħinu lil kull min jaħdem f'dan il-qasam żgur li mhuwiex jieħodlu postu.